B'investiment ta' €1,200,000 ġew inawgurati l-laboratorji tal-patoloġija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. B'dan l-investiment issa mhux biss hemm spazju ikbar, iktar komdu u modern minn fejn il-professjonisti se jaħdmu, iżda żidu wkoll b'12 it-testijiet tad-demm li se jsiru f'Għawdex, fosthom testijiet speċjalizzati tal-kanċer, tat-tajroid u tal-HIV. Il-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn innota li s-sena li għaddiet f'Għawdex saru madwar 650,000 test tad-demm, filwaqt li ntbagħtu 117,000 kampjun tad-demm f'Malta biex isiru testijiet fuqhom. Sa issa parti sostanzjali mit-testijiet li jsiru ġew Għawdex ikollhom jinħadmu ġew il-laboratorji ta' Malta. Millum b'investiment ta' €1,200,000 daw testijiet u li b'kollox f'Għawdex nagħmlu 750,000 test tad-demm, ħafna minnhom issa jistgħu jsiru ġew Għawdex stess. Jfisser li t-testijiet li issa ġew laboratorju ġdid anke b'makkinarju awtomatizzat u bir-robotika jistgħu jsiru f'temp iqsar li jfisser li l-pazjenti jkollhom riżultati iżjed malaj u allura jistgħu jibdew il-kura aktar malaj. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana qalet li minbarra li modernizzar fil-laboratorji li se jfisser iżjed servizzi għall-lawċin f'Għawdex stess, b'dan l-investiment kien hemm ukoll żieda fir-riżors uman. Fil-fatt, wara taħriġ speċjalizzat, l-impjegati fil-laboratorji tal-patoloġija f'Għawdex żdiedu b'6 xjentisti u 5 professjonisti oħra, għal total ta' 38 ħaddiem. Apparti milli sar rekrutat ġdid kien hemm ukoll fosthom ħaddiema illi kienu jaħdmu Malta u li issa bis-saħħa ta' dan l-investiment ġew jaħdmu f'Għawdex. U allura nkomplu nsaħħu l-għajta tagħna ta' xogħol f'Għawdex għall-lawċin ukoll permezz ta' dan l-investiment ġdid li qed isir fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.